Is-seħħta hija meta persuna għal xi raġuni oħra, raġuni ta' rabja jew għejra, tkun tixtieq tisħet lil dak li jkun. Is-saħħta hawn min jgħid li twildet mal-bniedem u hawn min għadu jemmen fiha. Hawn min saħansitra jemmen li hu misħud li jgħix kontinwament taħt sħaba sewda u li kull ma jmiss isir landa minn flok deb. Imma l-Maltin jemmnu fis-saħħta. Janika Xkembrifava li stħarġet dan is-suġġett tgħid li iva. Iva, minn din ir-riċerka fil-fatt ħareġ li għadhom jemmnu bisħiħ fis-seħħta, forsi fil-versi naqas daqsxejn it-twemmin. Imma fis-seħħta ġenerali għadhom fil-fatt bħal qarn, lajn għadhom jintużaw ħafna mill-Maltin. Il-Maltin ta' dari kontarhom ħerġin blitanija ta' kif għandek dbiet lajn b'ħafna superstizzjoni li din iġġib is-saħħta. Id-baħir kontra lajn dari iktar millum kien isir bil-melħoħxon, xuxa tat-tewm, spirtu u weraq ta' żebbuġ li l-koll jintefgħu fit-taġen u jingħataw in-nar flimkien ma' biċċa drabb ta' dak jew dik li naħsbu qed jisħtuna. Fil-palazz tal-Inkwiżitur hemm versi antiki anke bl-Arbi dwar is-saħħta u lajn. Minn żmien l-Inkwiżizzjoni Rumana bħalma riċerkajt jiena wkoll kienet diġà tinħass. Kienu diġà jemmnu fiha ġifieri il-Maltin. Iva, anzi fl-modi aktar millum is-seħħta u l-protezzjoni kontrija kienu tista' tgħid ħtiġijiet jumija tal-popoli. Is-suġġett tas-saħħta u l-iskunġrar se jkun diskuss f'taħdita għada fil-għaxija fl-Università ta' Malta, organizzata mid-Dipartiment tal-Malti.